Il-Prim Ministru Robert Abela fid-diskors tiegħu it-tlieta filgħaxija tkellem ukoll dwar is-suċċessi ta' pajjiżna f'diversi oqsma fejn tenna li hu gburi li dan il-gvern ma waqafx jinvesti fin-nies. Hawnhekk innota anke differenza ċara bejn il-politika ta' gvernijiet passati nazzjonalisti u dik ta' gvern laburista. Fejn naħa għandek żmien ta' awsterità u fuq in-naħa l-oħra investiment kontinwu fil-Maltin u l-Awċin. Gburi li sena wara l-oħra tinħallu dejjem aktar flus fil-but tan-nies. Gburi illi qed ninċentivaw l-investituri ikomplu jikbru, ikomplu jinvestu f'pajjiżna u lill-investituri kollha li jażlu li jinvestu ġewwa pajjiżna kemm dawk barranin kif ukoll dawk lokali nirringrazzjahom minn qalbi tal-fiduċja kbira li għandhom f'pajjiżna. Gburi ħafna li qegħdin naraw il-middle class tkompli tissaħħaħ u l-faxxa tisfel tas-soċjetà tagħna li nkomplu dejjem intellaw għal fuq għax aħna iva nemmnu fil-mobilità soċjali. F'dan il-budget il-gvern ankara li jħalli differenza pożittiva fil-familji Maltin u Awċin u aktar flus fil-bwiet tagħhom, fosthom bil-miżura ewlenija tal-qtuħ tat-taxxi. Ix-Shadow Minister tal-Finanzi, Graham Bencini, għalilna li qed jibża minnek l-ajdreġa naħseb li it-tax cut will not affect anyone's life dramatically. Ara kemm ma nbdiltux insensittivi kontu u insensittivi għajtu u maqtu għajn fuq kollox minn realtajiet tan-nies. Grazzi għal din miżura se jkollna 18,000 familja li mhux se jħallsu ċenteżmu wieħed f'taxxa. Intom fi żmiekom anke l-paga minima nazzjonali kontu bdejtu tintaxxaw. Graham huwa mera ta' kliem Tonio Fenek dakinhar meta qbadnikom tintaxxaw il-paga minima. Tonio Fenek taf x'kien qal a storm in a teacup. Dr. Abela anka għamel referenza għal fatt li fl-istess ħin li għandek gvern nidi u jħabbar miżura wara l-oħra biex itejjeb il-kwalità tal-familji Maltin u Awċin, hemm kap tal-Oppożizzjoni li moħħu biex iżid il-paga tiegħu u jħallas id-dejn kolossali tal-Partit Nazzjonalista minn fuq in-nies. Fuq kollox il-Prim Ministru tkellem dwar ir-ruħ soċjali tal-Partit Laburista fil-Gvern. Għal eluf kbar ta' familji dal-budget allura se jkun ifisser titjib sostanzjali fit-dħul tagħhom. Gburi illi dan l-investiment b'saħħtu fis-soċjal huwa investiment fil-ħajja tan-nies. Dawk huma il-valuri li jikkaratterizzaw lill-Partit Laburista fil-Gvern. Is-saħħa ta' Gvern jien dejjem għallimi li Michael Dean li nsellimlu għall-ħidma tiegħu fis-soċjal. Is-saħħa ta' Gvern titkejjel fuq kemm jitratta tajjeb u jkun ġeneruż mal-pockets iż-żgħar tas-soċjetà tagħna. U tenna li l-investiment fl-anzjani tagħna lanqas waqaf anke quddiem l-inġustizzji minn gvern nazzjonalista. Il-Prim Ministru ma naqasx ukoll isemmi l-ħemel ta' miżuri fil-budget il-koll immirati biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha.